Il-falliment tal-gvern biex isib sieħeb strateġiku kif imwiet għall-Air Malta wassal biex fl-aħħar tentattiv tiegħu il-gvern għażel li waddab il-ballun f'saqajn il-unions tal-ħaddiema kollha tal-Air Malta. Dan hekk kif il-gvern ħabbar li lest li joffri żidiet fil-pagi jekk il-ħaddiema jaċċettaw li jkunu aktar produttivi u flessibbli. Inkella fi kliem il-Ministru Konrad Mizzi waqt konferenza tal-aħbarijiet l-Air Malta jkollha tagħlaq. Il-kumpanija jekk daw changes ma jseħħux, se jkoll aktar spejjeż milli revenue, se jkollha minn fejn tħallas il-creditors, u palma jiġri in other cases, tiġi insolvent u tagħlaq. That is the scenario. Imma l-ħaddiema qed jintalbu jkunu aktar produttivi u flessibbli, il-piloti qed jintalbu jtajru aktar ajruplani anke jekk il-flotta tiżdied, il-membri tal-ekwipaġġ qed jintalbu joperaw bl-inqas numru ta' cabin crew possibbli f'kull titjira, u l-inġiniera u l-ħaddiema tal-ground u l-passenger handling qed jintalbu jkunu aktar flessibbli fir-rosters tagħhom. Skont il-Ministru Konrad Mizzi, dan ifisser li l-Air Malta trid tbigħ b'100 miljun euro aktar biex tkun tista' tagħmel tajjeb għaż-żidied fil-pagi, li mistennija jlaħqu 16 miljuni fuq il-ħames snin li ġejjin. Konrad Mizzi waddab il-ballun f'saqajn il-ħaddiema u jagħti x'jifhem li jekk il-ħaddiema ma jaċċettawx dan il-ftehim, l-Air Malta jkollha tagħlaq. Ma nistgħux noffru iktar, u jekk noffru iktar u jekk ma jkollniex il-productivity increases li qed nitolbu, il-kumpanija tiġi insolvent. Xiġifieri insolvent, ġifieri li il-kumpanija qed toħroġ iktar flus milli qed iddaħħal u l-gvern ma jkunx jista' jintervjeni għax state aid mhux permess. Jiġri f'dak il-każ il-kumpanija tagħlaq m'hemmx option oħra. Imma fiċ-ċirkostanzi huwa stat ta' fatt li hemm unions tal-ħaddiema li għadhom mhux qegħdin jaqblu mal-gvern anke jekk il-gvern huwa determinat li mill-ewwel ta' Jannar li ġej jibda jopera f'tejjim kollettiv ġdid. Qegħdina ċettawx l-offerti għalina. Ma ta' mbagħad naraw naqsmuh dak il-briġer niġu għalih. Sissa m'hemm l-ebda deadlock mal-ħaddiema. Imma fl-isfond ta' dan kollox jindika li fil-ġemat li ġejjin se jkomplu l-laqgħad bejn il-gvern u l-unions tal-ħaddiema.